Il-World Economic Forum hija organizzazzjoni indipendenti li twaqqfet 40 sena ilu u li hija bbażata fl-Iżvizzera. Fost il-miri tagħha hemm dik li jittejjeb l-istat tal-kompetittività tal-pajjiżi tad-dinja. U dan billi kull sena tippubblika analiżi ta' setturi differenti li jiffurmaw il-bażi li fuqha jimxu dawn l-istess pajjiżi. Il-World Economic Forum tanalizza xi jkun qed jgħin u xi jkun qed ixekkel il-kompetittività ta' pajjiżi partikolari. Fl-aħħar rapport tagħha pubblikat fil-jiem li għaddew għamlet dan l-eżerċizzju fil-konfront ta' pajjiżna. Jirriżulta li żewġ elementi li skont il-World Economic Forum mhux jgħinu lil pajjiżna biex ikun wieħed kompetittiv huma il-favoritiżmi fid-deċiżjonijiet min-naħa uffiċjali tal-Gvern u nuqqas ta' trasparenza fid-deċiżjonijiet tal-Gvern. U waqt li sena ilu kienu 3.8% illi qalu li l-korruzzjoni hija fattur li jitfixkel biex persuna jagħmel negozju f'Malta, illum dan in-numru tela għal 4.5%. L-istess fil-każ tal-Olja tal-Ħajja. U waqt li sena ilu kienu 8% illi qalu li l-Olja tal-Ħajja hija fattur li tfixkel biex persuna tagħmel negozju f'Malta, illum dan in-numru tela għal 11.5%. Il-World Economic Forum jqisu ukoll l-istat tat-toroq ta' pajjiżna bħala fatturi ieħor ewlieni illi jxekkel il-kompetittività ta' Malta.